Il-bliet u l-memorji li nsawru ġewwa fihom huma fil-qalba tal-poeżiji ta' Norbert Buġeja, poeta li jirrakkonta nkontri permezz ta' vrusu u li jistieden lil qarrejja tiegħu jingħaqdu miegħu fi żminijiet u f'postijiet merfuqa mit-tifkira. Il-mod kif nikteb ivarja minn proċess għal ieħor u anki minn set ta' poeżiji għal ieħor li nkun ktibt. Normalment ikun hemm proċess fejn niġbor ħafna notamenti illi jkunu ġejjin minn esperjenzi differenti, minn vjaġġi differenti u dawn in-noti li nkun ħadd matul iż-żmien jibdew b'xi mod jersqu flimkien. Huwa proċess illi parti minnu ikolli kontroll fuqha, aspetti oħra iseħħu b'mod koinċidentali jew b'mod li ma nkunx qiegħed nantiċipah. Fil-poeżija ta' Norbert Buġeja hemm relazzjoni speċjali bejn l-ispazji u n-nies li jabitaw dawn l-ispazji. Dawn l-ispazji li jaħkmu lin-nies ta' ġo fihom imma wkoll dawn in-nies li jaħkmu fl-ispazji li preżentanna Norbert li jvarjaw minn toroq għal saqien għal djar għal postijiet pubbliċi imma wkoll spazji li huma intimi ħafna. U bekk il-relazzjoni bejn l-arkitettura u l-poeżija ta' Norbert u n-nies li jippreżentanna fil-poeżiji tiegħu, ir-relazzjoni fejn hemm dipendenza bejn iż-żewġ elementi bejn l-arkitettura fil-poeżiji tiegħu u l-ispazji fil-poeżiji tiegħu u n-nies li jabitawhom u t-tnejn jibnu fuq xulxin u jissawru permezz ta' xulxin. Ġo fina waqgħet munita qadima, mixejn, girfa fi żrar tal-jum, nofs gżira. Fuq wiċċek il-kappell jaqa' bħal elmu u biex issibni jibqalek biss daskiet li tul il-ħin rabbi swaba ġodda, koħol nir bħal leżilju. Silwett il-ħsieb jitqabad fil-furja mkenna ta' ħarstek. Il-lejla forsi nindem, jew nixxabbat mal-ħtijiet wieqfa li ntilfu li ħesrem, jienu nislet amment mill-kosta ta' għajnejk. Waqgħet ġo fik nasa tqila. Jinfluwenzawni ħafna sorsi differenti li mhux neċessarjament ikunu ġejjin mill-poeżija għalkemm naqra x-xogħol ta' ħafna poeti, qed joġobni ħafna x-xogħol ta' poeti fl-Ingilterra li qegħdin għadhom żgħażagħ qegħdin jitbullhom bħal Jack Underwood, hemm poeti oħra bħal Maura Dooley, Don Peterson li x-xogħol tiegħu joġobni ħafna, naqra poeti mill-Afrika, mill-Amerika Latina, poeti Ewropej, però mbagħad hemm is-sorsi tal-esperjenza nnifisha, hemm is-sorsi ta' elementi ta' mużika, ta' elementi ta' film, ta' romanzi li naqra, ta' autobiografiji jew xogħlijiet ta' memwar illi naqra spiss. Mbagħad għandek l-inkontri ħafna drabi sors ewlieni huma l-espressjonijiet individwali ta' nies li niltaqa' magħhom, imġiba ta' nies li niltaqa' magħhom, il-kulur ta' spazji, id-dellijiet. Pereżempju f'dan il-ktieb ta' poeżiji Insa li mhijiex hawn, li huwa t-tielet ġabra ta' poeżiji tiegħi illi għadha kif ħirġa issa. Il-Mediterran innifsu ma jibqax mhuwiex il-Mediterran tal-estetika, lanqas huwa l-Mediterran tal-urġenzi umanitarji u ambjentali, huwa il-Mediterran huwa bħal alfabet fihom dal-poeżiji, jiġifieri nieħu l-elementi, nieħu il-ġebla, nieħu il-blat, nieħu l-ilma, nieħu il-mewġ, nieħu l-irdumijiet, il-bini, il-baħar, ix-xtajtiet, il-melħ, dawn huma kollha bħal ittri illi minnhom dak illi tkun għaddejt minnu jibda ikellmek u jibda jimla l-preżent, jibda kważi jimbotta ruħu fil-preżent propju permezz ta' dawn l-aspetti elementali li jiffurmaw il-ħajja tagħna ta' kuljum. L-ittri infushom tal-poeżija jibdew jitħaltu ma' xbijat, xbijat isiru ittri. Ir-riħ isir ħoss, il-ħoss isir blat, l-ispazju isir ħin. Huma dawn il-rabtiet li jiġu flimkien fil-poeżija biex jiffurmaw l-esperjenza. L-qarrejja nipprova inħallihom b'esperjenza
illi jisseħ fl-immaġinarju, li jisseħ fil-kuxjenza, li jisseħ fil-ġewwien. Dawn huma poeżiji intimi ħafna, huma poeżiji illi fihom assertività li hija waħda irqiqa ħafna, hija assertività li ma tasserix ruħha kważi, imma qiegħda hemmhekk, hija preżenti. Teknikament Norbert Buġeja jinqeda ħafna bil-ċikliċità fil-poeżiji tiegħu. Ta' spiss joħloq ċiklu fiħdan poeżija waħda stess, jew inkella fiħdan sezzjoni sħiħa tal-ġabriet tal-poeżiji tiegħu. Fl-ewwel ġabra fi bliet iktar mit-tieni ġabra nartiċi. Spiss nosservaw binja kjastika fil-poeżiji tiegħu fejn il-ftuħ huwa kważi mera tal-eluq. Fejn l-eluq huwa kważi il-ftuħ imma l-oppost tiegħu. U dan l-element ċikliku jinbena kemm sintattikament imma anke biġbijat li jippreżentalna. Ħafna drabi jikkonkludi sezzjoni ta' poeżija biġbija jew bi frażi illi jkun semma fil-ftuħ nett, fil-bidu nett tal-istess poeżija jew tal-istess sezzjoni. Il-poeżiji finsa li mhijiex hawn diversi minnhom fihom imperattiv, fihom il-kelma insa jew il-kelma idħol. Hemm dan is-sens illi il-poeżija, il-vuċi fil-poeżija qiegħda tagħti ordni, però dik l-ordni li qed tagħti hija imperattiv mhux fuq ħadd ieħor, ma hija imperattiv fuqha infisha. Huma poeżiji li qegħdin ħin kollu jilabu din il-logħba bejn x'se niftakru u x'se ninsew. U fl-aħħar mill-aħħar naħseb li huma poeżiji illi fihom l-isforz illi wieħed jinsa u l-isforz illi wieħed ma jinsix. Fl-aħħar mill-aħħar huma ġirien, huma żewġ impulsi illi jgħixu ma' ġenb xulxin, kważi f'relazzjoni dialettika. Kont kważi fimta d-dalma, kważi. Imbagħad inferaq kollox. Riħ jew qala ma nafx. Ma nafx u xpon xewqat jew qasba mġenġla dal-ħoss mitluf fis-sajf ta' ħsibietek. Ġo xarek inxomm kull awma li ma lħaqx. Sigħat ċari jitektku fit-torba mxarba tal-ħin. Qatt nieħdu r-ruħ u wara ritratt ieħor. Xi drabi, it-teknoloġija tista' tkun ta' sfida kbira għal-lingwi żgħar minħabba li l-ġganti tat teknoloġija spiss jiffavorixxu lil miljuni fuq l-eluf u lil eluf fuq il-mijiet. F'din ir-rokna se naraw kif nistgħu nużaw littri Maltin fuq aġġeġġi teknoloġiċi differenti biex indawru f'vantaġġ dak li għall-ewwel jaf jidher bħala żvantaġġ. Jekk tuża l-Windows 10, tista' tikteb bl-ittri kollha tal-alfabet Malti mingħajr ma tniżżel tipa ġdida. Sabiex tagħmel dan, l-ewwel trid tafas fuq il-buttuna tal-Windows li tinsab isfel fuq ix-xelluk. Tfittex Settings u tafas fuq il-kelmtejn Time and Language. Minn hemm imbagħad trid tgħaddi għas-sezzjoni Region and Language. Minn hawn ikun jonqsok l-aħħar ftit passi. Għażel il-kelmiet Add a Language, sib il-Malti u għafas fuq il-buttuna Options sabiex tażel it-tip ta' tastiera tiegħek, jiġifieri t-tip ta' keyboard li tuża. Issa li l-lingwa Maltija hija attivata fuq il-kompjuter tiegħek, tista' tażel li taħdem biha billi tfittixha mill-language bar, qrib l-arloġġ. Billi l-Malti mhu se jtellef xejn mill-użu tal-Ingliż, il-lingwa Maltija tista' tħallija attivata l-ħin kollu. Issa tista' tikteb bil-karattri Maltin billi tafas buttuni li normalment ma nużawhomx. Ngħidu aħna il-ġ u l-ħ nistgħu niktbuhom billi nafsu l-buttuni tal-parentesi l-kwadri. Issa nistgħu niktbu wkoll l-aċċenti billi nafsu l-buttuna ALTGR u l-vokali li nixtiequ naċċentwaw. Jekk nużaw Mac bl-OS 10, huwa daqstant ieħor faċli li nużaw il-karattri Maltin. F'dan il-każ, irridu nidħlu fil-menu tal-Apple, nażlu System Preferences, imbagħad Language and Region u fl-aħħar nafsu fuq Keyboard Preferences. Mis-salib iż-żgħir li jinsab fin-naħa t'isfel tax-xelluk,
nistgħu nażlu li naħdmu bil-lingwa Maltija fuq il-Mac. Sabiex l-attivazzjoni tal-Malti tkun kompluta, ikun jonqos biss li nażlu l-Malti miż-żigarella ta' fuq billi nafsu fuq il-bandiera murija ħdejn l-arloġġ. Għal aġġeġġi oħra bħal mobiles u tablets, insibu diversi apps li jistgħu jaqduna. Ngħidu aħna għall-iOS nistgħu nużaw l-app Maltese Keyboard ta' Keith Galdies, filwaqt li għall-Android nistgħu nużaw il-Multilingo Keyboard. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti għandu dokumenti aġġornati u bi spjegazzjonijiet ċari ħafna dwar l-użu tal-Malti fuq aġġeġġi teknoloġiċi, b'tarif utli għal verżjonijiet differenti kemm tal-Windows kif ukoll tal-Mac. Għal aktar tarif, inħeġġukom iżżuru s-sit tal-Kunsill fuq www.kunsilltalmalti.gov.mt. Tafsu fuq riżorsi, imbagħad fuq teknoloġija. Il-ħolqa il-Malti fuq mezzi diġitali għandha twassalkom għat-tarif dwar il-Malti fid-dinja teknoloġika. Bl-għajnuniet tal-lum il-ġurnata, huwa faċli ħafna li nużaw il-Malti fl-oqsma kollha tal-ħajja, inkluż fl-oqsma diġitali. L-għażla jekk il-Malti jitħaddimx fuq il-computers u l-mobiles hija fidejna. Bid-deċiżjonijiet tagħna nistgħu nagħmlu d-differenza bejn it-tħaddim korrett tal-Malti fuq l-internet u l-estinzjoni tiegħu. Fost il-folkloristi ewlenin ta' pajjiżna, ma nistgħux ma nsemmux lil Guido Lanfranco, personaġġ li ħadem qatih sabiex jiddokumenta snajja u tradizzjonijiet ta' pajjiżna, il-flora u l-fawna tal-pajsaġġ Malti u l-kliem marbut magħhom. Guido Lanfranco issa għandu 90 sena u fil-ħajja tiegħu daħħal daqskemm normalment daħlu xi tlieta minn nies bħala ammont ta' xogħol. Kellu ħafna fażijiet u ħafna interessi fil-ħajja tiegħu li f'kollha kemm huma daħal b'ċertu passjoni, b'ċertu ferneżija, b'ċertu entużjażmu. Tul dak iż-żminijiet kollha qed ngħidu mis-snin 50 ilgħu, ġifieri qed ngħidu kważi 70 sena minn ħajja ta' 90, kiteb ħafna, pubblika ħafna kotba, artikli, rivisti, eċċetera. Issieħeb u iffonda diversi jaqdiet u dawn l-jaqdiet kważi kollha kellhom l-isem Malta fihom. U sifer darba biss f'ħajtu. Għamel xi żmien l-Ingilterra u Wales u ma reġax sifer. Ir-raġuni eżatta u biss jafa. Imma li huwa ċert li f'Malta ma jonqsu xejn. Għandu Malta bħala pajjiż, il-Maltin bħala nies u l-Malti bħala Ilsien għal-qalbu. U dik tiġi riflessa tidher fix-xogħlijiet kollha tiegħu. Il-bidu tiegħu kien fl-ambjent naturali. Mis-snin 50 anki qabel, mis-snin l-40, beda jistudja għal rasu x-xjenza, bada joħroġ fil-kampanja dak iż-żmien bil-rota, ma kellux karozza, ftit nies kellhom karozza, kien imur kullimkien. Kien pajjiż u pajjiżaġġ li kien għadu mhux imkisser kif huwa llum, bil-bini, bl-iżvilupp u bit-tniġġis, u kien jieħu gost joħroġ. Kien jiddokumenta dak kollu li jara u kien jużah biex jgħallem, il-ħxejjex, l-annimali minn kollox, u kien jikteb kotba. Kiteb kotba dwar l-annimali, kiteb kotba dwar il-pjanti, kiteb kotba dwar il-ħut. Iktar tard fis-snin 70 beda jinduna li ħafna mill-tradizzjonijiet Maltin kienu qed jinbidlu u jintilfu għax Malta kienet qed titbiddel ukoll. Allura għamel żmien twil imur għand nies anzjani, jintervisthom, jirrekordjhom, jara daqsxejn x'jagħmlu. Jikteb id-drawit tagħhom, jikteb l-użanzi tagħhom, x'kienu jagħmlu. U permezz ta' ħafna recordings ippreserva dak li forsi kien jintilef, it-tradizzjonijiet orali, l-aspetti ta' duwa u sem fil-ħxejjex Maltin, eċċetera.
bħal f'kull qasam dak li fadal biex isir huwa ħafna iktar minn dak li sar. Però hu fiċ-ċokon tiegħu u bil-limiti tiegħu bena pedament li fuq tista' tibni bosta affarijiet. Ippreserva id-dokumentazzjoni ta' parti mill-lingwa, ta' parti mill-istorja, tal-użanzi tagħna. Forsi mhuwiex storiku professjonali. Forsi mhuwiex lingwist professjonali. Imma b'dak l-entużjażmu u l-passjoni li ġab miegħu refa għal-futur ħafna affarijiet li forsi kienu jintilfu. Tista' targumenta li seta' jagħmilhom xi ħadd ieħor, vera. Imma m'għamluhomx. U studjom, kiteb dwarhom, xandarhom, u fuq pedament bħal dak tista' tibni li trid. Il-ktieb Mama għand il-ġuħ huwa ktieb kbir tfal ċkejknin. Permezz ta' dan il-ktieb, li tfal iż-żgħar nistgħu nintroduċuhom mal-frieħ tal-annimali, mal-ħsejjes li jagħmlu u mal-ikel li jieklu. Imħabba għal-Kitba ilha minn meta kont żgħira, fil-fatt ktibt anki xi artikli u novelli qosra li ġew pubblikati. U ħassejt li għandi nikteb għal-tfal, tfal inni magħhom 30 sena nista' ngħid nallimhom u dejjem ħassejt li għat-tfal ta' ċertu età hawn nuqqas kbir ta' kodba. Għalhekk xtaqt li noħroġ dan il-ktieb. Il-ktieb jismu Mama għand il-ġuħ, nista' ngħid li naħseb is-suġġett ħareġ għaliex jiena dejjem bil-ġuħ u ħassejt li forsi anke nħajjar l-tfal naf li jkun hemm ċertu tfal joqogħdu lura milli jieklu biex inħajjarhom biex nurihom li anke l-annimali għandhom bżonn jieklu biex jikbru. Fil-fatt il-ktieb jitratta dwar l-annimali tar-razzett, ħadd diversi annimali komuni, iż-żgħar tagħhom qegħdin jitolbu lil-ommhom biex jieklu. Imbagħad indaħħal ukoll l-ikel li jieklu, kull annimal x'ikel jiekol u anke minflok użajt dejjem il-verb pereżempju il-farħ jiekol jew il-ġeru jiekol, daħħalt anki verbi oħra bħal igerrem jew imaxtar biex anki dawn il-kliem ma jintilfux fil-vokabularju tagħna. Nemmen li għatfall iż-żgħar, speċjalment barra t-test, barra l-kliem, huwa importanti ħafna it-tpinġijiet. Fil-fatt, it-tpinġijiet huma tpinġijiet koloriti ħafna, fil-fatt forsi hawnhekk nista' nsemmi anki l-diżinjatur, l-illustratur Jason Buħaġar li mill-ewwel darba li tani kopja tal-tpinġijiet li qed jagħmel irnexxielu joħroġ l-ambjent tipiku Malti. Fil-fatt, fit-tpinġijiet naraw barra ir-razzett fil-bot, pereżempju naraw il-Knisja tar-Raħal, naraw xi mitħna, naraw il-ħitan tas-sejjieħ, l-qara ħamra fuq xi bejt, rota ta' karettun u anki xi maxtura. Jiġifieri irnexxielu joħroq l-ambjent li jiena xtaqt noħroġ fil-ktieb tiegħi. Mill-esperjenza tiegħi ma' tfal ninduna li t-tfal huma nieqsin minn ċertu kliem ma ngħidlux antik, imma kliem li jiena tallimt meta kont tifla u qegħdin jintilfu. Jiġifieri nemmen illi fil-klassi l-għalliema tista' terġa' forsi tqajjem ċertu kliem u anke mit-tpinġijiet stess tista' toħloq diskussjonijiet dwar jiena fir-raddina, x'inhu x-xogħol tar-raddina, għalfejn forsi l-qara ħamra titpoġġa fuq il-bejt u l-kumplament. Jiġifieri xtaqt li nerġa' inqajjem ċertu espressjonijiet u kliem li forsi ma tantx għadhom jintużaw.
kif rajt dal-ktib fidi, ġifieri mill-ewwel qed irid nerġa' nikteb xi ħaġa oħra. U fil-fatt diġà għandi l-qafas ta' ktib ieħor, erġajt ħadd xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' tradizzjoni Maltija u nittama li fil-futur qarib jkun fidejja wkoll u nixtieq li b'dak li nikteb anki forsi l-qudiem inħajjar iktar tfal biex jaqraw u jħobbu iktar il-ktieb. L-Iskola ta' Drama u Sfin għandha rwol importanti fit-taħriġ ta' atturi żgħażagħ u fil-produzzjonijiet ta' xogħlijiet bil-Malti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Alan Fenek sabiex jitkixxef aktar dwar ir-relazzjoni bejn il-ħidma ta' dan iċ-ċentru u l-lingwa Maltija. L-istorja tal-Iskola ta' Drama, għaliex illum tissejjaħ proprju l-Iskola ta' Drama u Sfin, tmur lura għas-sebgħinijiet meta fil-fatt kienu wasal biex jispiċċaw l-Ingliżi minn hawnhekk u bħala parti mill-ftehim ta' tluq kienet illi titwaqqaf skola ta' drama illi kienet tkun simili għal dak li waqfu l-Awstrijaċi għall-Iskola tal-Mużika, dik li kienet il-Johann Strauss, illum iż-żewġ skejjel jinsabu fl-istess kulleġġ. U kienet waqfet bħala l-Akkademja tat-Teatru Manwel l-Imtada. Imbagħad fil-fatt meta spiċċat mit-Teatru Manwel għaliex l-iskola saret taqa' taħt Id-Dipartiment tal-Edukazzjoni, konna mxejna l-ewwel fil-klassijiet tal-iskola dak iż-żmien kienet isejjaħ Marja Reġina fl-istess post li qegħdin illum, sakemm tlesta il-post li qegħdin fih. U fl-1995 saret l-ewwel gradwazzjoni ta' klassi tiegħi fil-fatt, le 98 saret l-ewwel gradwazzjoni ta' klassi tiegħi minn hawnhekk, ovvjament. Imbagħad għamlet żmien fejn kienet saret parti mid-direttorat tat-tagħlim tul il-ħajja, lifelong learning, għal żmien twil, u minn kważi issa 4 snin ilu law, jidher li 4 snin, ġiet tifforma parti mill-kulleġġ Mikiel Anton Vassalli li tinkorpora l-iskola tagħna ta' Drama u Sfin, l-iskola tal-Mużika, l-iskola tal-Arti u l-iskola ta' Arti performattiva u viżiva ta' Għawdex. Ovvjament, minn din l-iskola ħarġu wħud mill-iktar atturi magħrufin, popolari u anki l-aqwa atturi ta' pajjiżna. Il-kontributi hija illi l-ewwel nett inrawmu żgħażagħ, tfal u anki adulti fl-arti performattiva, kemm ta' drama u kemm ta' sfin, u anki ta' teatru mużikali fil-fatt. Apparti minn hekk minn żmien għal żmien intellaw anki xogħlijiet bil-Malti, intellaw anki xogħlijiet oriġinali tal-istudenti tagħna. Allura nippruvaw kemm jista' jkun nikkultivaw l-imħabba għat-teatru u dak li hu teatru Malti. Barra minn hekk għandna wkoll il-korsijiet akkreditati li huma tagħna. Fid-drama m'għadniex nagħmlu l-eżamijiet ta' barra, nagħmlu l-eżamijiet tagħna u bekk anki l-istudenti, pereżempju, fejn qabel bil-fors biex jiġu eżaminati għad-diploma, pereżempju, biex nagħti eżempju wieħed, kellhom jistudjaw siltiet bl-Ingliż, illum għall-eżam jistgħu jagħmlu siltiet Maltin. Allura nemmen illi qed inkomplu ngħinu sabiex jiġu apprezzati x-xogħlijiet Maltin. Il-teatru dejjem huwa strument ta' apparti ta' divertiment, ta' edukazzjoni, ta' messaġġi anki politiċi, fl-istorja ta' teatru dejjem kellu saħħa kbira, mhux fit-teatru Malti biss, u anki naturalment kulturali. Illi inti ikollok iktar għarfien u tkun iktar espost għat-teatru bil-sin pajjiżek huwa importanti ħafna biex ikompli saħħaħ il-kultura teatrali tal-pajjiż. Jekk aħna nipproduċu biss Shakespeare, Ibsen, Pinter u awturi Italjani, awturi barranin oħra, mhux għax nipproduċuhom ukoll, għax importanti. Però importanti wkoll li nipproduċu xogħlijiet Maltin, Bejjer, Oreste, Kallejja, anki attwali, Vizvella, Carmenu Aquilino għadu kemm ħallina, Treverzara. Daw kollha nies anki kontemporani
li għandhom ħafna x'joffru lit-teatru Malti, importanti l-istudenti tagħna jkunu esposti għalihom, anki l-barranin. L-aħħar play li saret, l-aħħar rappreżentazzjoni li saret qabel ma faqqet il-pandemija kienet fil-fatt f'Novembru tal-2019 u kienet It-Tielet ħirsa ta' Oreste Kallejja. Kenna u għanna programmati għal meta jaddi kollox serata fġieħ il-Mibki Zeb Kamilleri. Għanna wkoll programmat il-ġaħan ta' Binġemma u anki il-ġuri ta'kom tal-Mibki Lino Grek. U koll beħsibna namlu serata fġieħ Alfred Mallija, illi u koll kien kap ta' dil-iskola u l-bniedem illi fil-fat inaugura da' ċentru għawek fej qegħdin. Kien l-ewwel surmas li inaugura li kien il-bniedem illi ħaxsib it-tranzizzjoni mill-imtada għal dak li għanna l-lum u kien ukoll wieħed mill-allima tal-imtada fil-bidunet, ġifieri huwa bniedem importanti ħafna fl-istorja ta' dil-iskola. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.